Il-Gvern Laburista li għandu l-vantaġġ li mhux jaffaċċja diffikultajiet internazzjonali li jaffaċċja pajjiżna fil-passat messu uża aħjar ir-riżorsi ta' pajjiżna biex qassam il-ġid fil-budget. Iddikjara dan l-eks Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi li kien il-mistieden speċjali tal-ewwel minn sensiela tal-laqgħat ta' diskussjoni li l-Assoċjazzjoni Pensjonanti Nazzjonalisti l-Lapan qed jorganizzaw darba fix-xahar kull aħħar ħamis tax-xahar. Waqt li fakkar kif bħala Prim Ministru kien affaċċjat minn kriżi finanzjarja globali, prezz rekord ta' fuel u kriżi tal-Libja fost oħrajn, Lorenz Gonzi qal li l-budget Laburista kellu jaħdem aktar biex jitnaqqas id-distak bejn il-fqir u s-sinjur bl-użu aħjar tar-riżorsi tagħna. Għal-mistoqsija li saritlu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, Lorenz Gonzi ddikjara li jħoss afsa ta' qalb kull meta jsiefer fuq xogħol u dawk li ltaqa' magħhom ipoġġu f'dubju r-reputazzjoni ta' pajjiżna li bħala politiku kien ħadem biex tant bena. U qal li l-fama li ksibna wara skandli ripetuti ta' Gvern Laburista ma tixirqilniex u jittama li pajjiżna jirnexxielu jnaddaf ismu mill-ġdid. Għal din il-laqgħa kienu preżenti wkoll is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u l-Koordinatur Politiku Jean-Pierre De Bono. Il-laqgħa li jmiss se ssir fid-29 ta' Novembru se tkun indirizzata wkoll mill-eks Segretarju Parlamentari Antoine Mifsud Bonnici.